Iktar minn 60 opra tal-arti b'xogħlijiet kontemporani ta' pittura u skultura ta' artisti Maltin u xi wħud internazzjonali se jiġu rkantati waqt l-irkant tal-arti għall-Istrina. Din l-attività tneddiet mill-President ta' Malta George Abela fejn ħabbar li l-irkant se jsir nhar il-ġimgħa 22 ta' Novembru fil-Palazza Sant'Anton fis-7 ta' filgħaxija. L-irkant jinkludi xogħlijiet ta' 62 artist fosthom 21 artist li qed jipparteċipaw għall-ewwel darba. Il-President ta' Malta ringrazzja lill-artisti tal-kontribut li qegħdin jagħtu f'din il-wirja. Huwa qal din il-Presidenza kienet impenjata sabiex tippromuovi l-arti u l-artisti Maltin. Fil-fatt ingħatat l-opportunità lil diversi artisti sabiex jeżibixxu fil-Palazza Sant'Anton u ddaħlet ukoll id-drawwa li waqt żjarat statali jingħata bħala rigal xogħol ta' artisti Maltin. Il-Presidenza ħarġet ukoll bl-idea ta' Sculpture Garden sabiex l-artisti jeżibixxu x-xogħlijiet tagħhom fil-Palazz Verdala b'mod permanenti. Nistieden il-kull min jħobb l-arti sabiex jiġi jara din il-wirja u anke biex jipparteċipa fl-irkant. L-irkant ser isir San Anton, fil-fatt dawn x-xogħlijiet ħanoħduhom San Anton fil-21 ta' Novembru għax il-wirja tagħlaq fl-20 ta' Novembru u hemmhekk imbagħad fit-22 isir l-irkant fil-għaxija f'San Anton. Il-President George Abela stieden il-pubbliku sabiex iżur ix-xogħlijiet li se jiġu rkantati għall-Istrina fil-Palazz tal-Belt li ser tkun miftuħa kuljum sal-20 ta' Novembru. Meta kienet jinawgura l-wirja l-President Abela tkellem dwar iż-żjara li għamel fl-iftarijiet f'Londra ftit tal-ġranet ilu fejn fost diversi pazjenti Maltin hemm trabi ta' ftit jiem li qed jirċievu l-kura. Huwa qal li persuna waħda jkollha bżonn bejn 100,000 u 150,000 euro għal kura barra minn Malta, speċjalment meta l-kura trid tingħata f'pajjiżi barra mir-Renju Unit bħall-Iżrael, l-Italja, il-Ġermanja u l-Amerika. Għalhekk l-Istrina hija attività li tgħin il-Malta Community Chest Fund fil-fondi neċessarji.